intom ġbija sabiħa tal-wiċċ universali tal-Knisja Kattolika u tal-fidi tagħna. Hekk qal l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna s-sibt filgħodu waqt qudiesa li fiha ġew ordnati 4 djakni ġodda, 2 djakni Maltin, ieħor minn Singapore u mill-Indja. L-4 djakni ġodda huma s-seminarista Matthew Sammut mill-parroċċa ta' Kristu Ċoċt f'Pembroke, Johan Buġejja Salesian ta' Don Bosco, u Tian Chishaun Dominic Wong minn Singapore u Jerome Savioraj Barnados mill-Indja li huma studenti tal-Institute for World Evangelization ICPE Mission. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof stieden li djakni l-ġodda sabiex jibqgħu qawwija fil-fidi u r-relazzjoni tagħhom ma' Ġesu permezz tat-talb. L-Arċisqof kompla li din l-ordinazzjoni ta' dawn l-4 żgħażagħ tikkonferma li bħal Ġesu se jkunu ta' servizz għal kull persuna fil-komunità, dan kif id-djakni l-ġodda isiru xebħ ma' Ġesu Kristu u jsiru għaddejja ta' kulħadd. Id-djakni jiddedikaw ħajjithom għal qadi bl-imħabba fis-servizz tagħhom lejn il-poplu, jassistu lill-isqfijiet u s-saċerdoti fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-misteri qaddisa, l-aktar tal-Ewkaristija, jamministraw is-sagrament tal-Mammudija, jassistu għaż-żwieġ u jberkuh, ixandru l-Evanġelju u jipritkawh u jmexxu it-talb tal-funerali.